Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek flimkien ma' Sinjura Mary selmu l-memorja ta' Karen Grek li 47 sena ilu sfat vittma ta' ittra bomba. Karen Grek kienet inqatlet fl-età ta' 15-il sena meta marret tiftaħ pakket b'repping tal-miliet li tħalla wara l-bib tad-dar tagħha f'San Ġwan. Bil-bomba tisplodi f'wiċċha. Hi kienet mietet ftit tal-ħin wara li tiedet l-isptar San Luam. L-ittra bomba kienet indirizzata lil missiera it-tabib Edwin Grek. Wara dawn is-snin kollha, id-delitt ta' din it-tfajla għadu mhux solvut tant li ħadd għadu ma tressa l-qorti. Għalkemm Edwin Grek kien qal illi hu jissuspetta li aktarx il-bomba kienet ippjanata minn numru ta' studenti li kienu qed jistudjaw il-mediċina fl-università. Karen Grek tiġi l-kuġina ta' Bernard Grek u bekk ma setax jonqos li żar il-qabar tagħha fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. U insista li jeħtieġ li ssir magħrufa l-verità u dawk li wettqu dan l-att barbaru jiffaċċjaw il-ġustizzja. Bekk biss ikun jista' jingħalaq dan il-kapitlu fl-istorja politika ta' Malta. Huwa Kevin Grek li dak iż-żmien kellu biss 10 snin meta raba jnejh li l-oħtu tinqatel kien insista li għandu jkun hemm inkjesta maġisterjali għaddejja sabiex jinkixef min kien verament il-moħħ wara dan il-qtil brutali għaliex din l-istorja għadha kapitlu miftuħ sal-ġurnata tal-lum u kemm il-familja Grek u anke l-Maltin kollha jixirqilhom li ssir ġustizzja.